bil-mużika tesprimi dak li ma tistax tajdu bil-klim. Victor Hugo. Jien jisimni Martina Kutajjar, għandi 9 snin. Il-kanzunetta jisimha lill-ommi, kompożizzjoni ta' Andrew Zammit u awtur Carlos Vella. qalbek talt għax intli li xtaqt u ġejja kont f'kull moment jien narak dejja fi qrib bil-lejl żejt il-wems meta bżajt mix-xejn lilek fit-tixt dawk l-għajnejn f'dinja li bħala ma rajtx ma ħatejk għannaqtni u tajt il-kem insomi bħalek żgur ma nsibx naf min idejk għamilt l-ewwel pass u dejja tkun f'kull inkwiet meta nkun mitlufa sew fis-sib dejja tkun tgħin insib it-triq lilek fit-tixt dawk l-għajnejn dinja li bħala ma rajtx ma ħatejk għannaqtni u tajt il-kem insomi bħalek żgur ma nsibx darba qomt infittxek ma sibtekx għaliex miegħu ħadek il-bambin diffiċ mewit lilek fit-tixt dawk l-għajnejn u ma stajtx insibek aktar qrib biex mill-ġdid ma ħadejk tagħnaqni u tini l-kem u narak għal darba oħra nkunu tnejn flimkien maqudin issa baqa' biss memorji sbieħ hemm isna wiet jien tibqa' tħarisni tħallinix ibqa' qrib fil-memorji tant ħelwin sabiex intu jien tgħin il-bambin nintaqgħu fis-smewit mill-ġdid. Thank you.